veru? Ekku. Dik id-daqxejn. Dejjem jalmuna x-chefs. Li jkollok inti. Dik id-daqxejn ikla partikolari jekk. Eżatt. Fil-verità nużaw l-istess ingredienti li jkollna fil-kċina, ma mbagħad. Sabiħ waqt li tkun qiegħed tipprepara. Dak huwa sabiħ tal-ikel ukoll. Minn barra li dak il-preżentazzjoni minn barra dak li tkun ħatikol ukoll. Ekku, ismani aħna l-Maltin nħobbu nieklu u allura naturalment aħna dejjem nippruvaw inħajru lit-telespettaturi jew inkella żjed milli nħajru nipproponu lit-telespettaturi tagħna dawn ir-riċetti interessanti li jagħmlulna x-chefs tagħna. Aħna kif aħna? Tajbin, grazzi. Biżi inti George. Biżi. Hawnhekk iridu importanti. Iridu ngħidu grazzi kbira li Sur Cremona li t-tim kollu tiegħu għaliex literalment qed jinvadewna t-telespettaturi. Jiena kultant nistħi minn George. Imma it-telespettaturi jibatulna l-SMS u mbagħad jagħmlu kuntatt magħna jgħidulna qed nistenna risposta. Ir-risposta kultant tasal bil-posta. Jiġifieri mhux se tiġi millu malada risposta. U fejn ma jkunx hemm risposta bil-posta jkun hemm risposta wkoll b'telefonata, permezz ta' telefonata, jew inkella nwieġbu dak l-SMS għal benefiċċju ta' kulħadd għax ikun jolqot lil ħafna telespettaturi sabiex nagħtu iktar informazzjoni fuq il-miżuri li nkunu. U da taf xi fisser u meta nwieġbu l-SMS fuq il-programm tagħna nkunu ħadnihom mill-messaġġi tagħkom. Allura ma jfissirx li intom se tirċievu personalment għaliex ikollna ħafna minnhom nirrisponduhom waqt il-programm. Arawh il-programm ħadd taraw ir-risposta tagħkom ukoll. Għax inkella jibdew jaħsbu li ma rispondejnihomx George. Eżattament, u qegħdin nirċievu kif qatt inti ħafna SMS. Huwa tajjeb għax dak ifisser li nkunu nistgħu nagħtu iktar informazzjoni lin-nies. Dak huwa s-servizz li nitalmu illa li xit-telespettaturi tagħna jgħalmuna bil-mistoqsijiet illi jagħmlulna fil-fatt. George ħanibda ringrazzja lit-tim kollu lin-nies kollha li jaħdmu fid-dipartiment. Hemm tim sħiħ wara l-programm Niskata, speċjalment fejn tidħol din ir-rokna. Mela, telespettatriċi tagħna għandha 63 sena, għaltinna meta nista' nieħu l-pensjoni please. Eżattament, mela. Sinjura li għandha 63 sena ma noddux dis-sena twildet fil-1959. Tajjeb illi ngħidu illi hemm etajiet differenti sa meta tilħaq l-età pensjonabbli tiegħek. Dik kienet riforma li daħlet fil-2007, 2007, u allura kull min twieled qabel l-1951 l-età pensjonabbli tiegħu hija 61 sena. Kull min twieled wara l-1962, 1962, l-età pensjonabbli tiegħu hija 65 sena. Imbagħad hemm tal-bejnietom. Ġifieri kull min twieled bejn il-1952 u l-1955, 62 sena l-età pensjonabbli, kull min twieled bejn il-1956 u l-1958, l-età pensjonabbli hija 63 sena, kull min twieled bħas-sinjura bejn il-1959 u l-1961, hemmhekk l-età pensjonabbli hija 64 sena. Nerġa' nirrepeti, kull min twieled wara l-1962, 1962, hemmhekk l-età pensjonabbli hija 65 sena. Tajjeb illi ngħid ukoll illi hemm exit clause ukoll fil-liġi tas-sigurtà soċjali li persuna jekk ikollha biżżejjed kontribuzzjoni timħallsin minkejja li l-età pensjonabbli tagħha tkun ogħla minn 61 sena tista' tieqaf taħdem u tieħu l-pensjoni ta' 61 sena. Iżda kull min jiddeċiedi illi jibqa' jaħdem hemmhekk u jkollu biżżejjed kontribuzzjonijiet jekk ma jirtirax ta' 61 sena u jirtira fis-snin ta' wara 62, 63, 64 jew 65 jibqa' tiżdiedlu dik il-pensjoni li jkun ħaqqu percentaġġ kull sena iktar li jaħdem 5%, 10.5%, 16% u ta' 65 sena 23%. 5061700 kjoġobkom tibatux fuq il-paġġina tagħna ta' Facebook għax diġà qed jitilgħu lil pop-ups minħabba data protection anki intom tibatu id-dettalji tagħkom tibatu anki il-numru tal-karta tal-identità hawnhekk nirċievu biss SMS għax dawn imorru dritt għandi Sur Cremona u Sur Cremona jibathom lilna pereżempju bħal-bieraħ, il-bieraħ fil-għaxija rċevejthom. Mela biex nippruvaw nolqtu kemm jista' jkun. Ekku, George, xi ħadd ieħor qal għandi mistoqsija rigward il-pensjoni qed nirċiev informazzjoni differenti dwar il-pensjoni. Nixtieq jekk possibbli tikkuntattjawni biex nispjegalu s-sitwazzjoni tiegħek. Għaltinna minni twildet fl-1960 u naturalment inti dħalt anki fil-każ. Eżattament. U ħallejt dan l-SMS għal skop. L-iskop huwa biex ninfisser il-budget measures x'ikunu qegħdin ifisser. U jiena nawgura li dis-sinjura qed tarana x'ħan irrisponduha mill-programm, jiġifieri inutli toqgħodu tgħidulna biex nagħmlu kuntatt magħkom anke personalment għax ikun impossibbli li nirrispondu lil kull wieħed u waħda minnkom personalment għalkemm qed isiru u s-sinjura fil-verità kienet batitilna diġà qabel u ntbatilha tentative u Ekku fil-verità ntbatula żewġ tentatives għax kienet applikat
għal tentative assessment fl-2021. Imbagħad applikat għal tentative assessment fl-2022. U r-riżultat tagħhom huwa differenti. Għaliex? Għax fl-2022 kien hemm miżura fil-budget, ġifieri matul is-sena li għaddiet, illi tajt illi persuna li twildet qabel l-1952 jekk ikollha 520 kontribuzzjoni timħallsin u tot, ġifieri magħhom tot dawk li tkun ħalset ukoll qabel l-età ta' 19 sena, hemmhekk tiġi eligibbli. Ġifieri, is-sinjura nigwida illi dak li rċeviet bħala tentative assessment fl-2022 huwa dak korrett. L-ewwel wieħed kien qalla illi mhix eligibbli, it-tieni wieħed qalla li kien li hija eligibbli minħabba il-fatt illi kien hemm budget measure li target jagħt nies bħala sabiex aktar nies jibdew jirċievu l-pensjoni. U dawn it-tip ta' nies jirċievu l-pensjoni, dawn in-nies jirċievu l-pensjoni b'wieħed ieħor approximately 50 euro fil-ġimgħa. Plus hekk is-sinjura twildet fl-1959 kif fissirt qabel tista' tapplika għal din ix-xorta ta' pensjoni meta tilħaq l-età ta' 64 sena. Jekk Alla jrid. Sadan it-tant ċaħat ieħor qalli jien nieħu pensjoni tat-Teżor u social dawk il-200 euro li reġgħu ħarġu ma' kull budget. Jien qatt ma ħadthom qed jgħidilna dan l-SMS, xaħat kien jaħdem fl-armi qed jgħidilna. Ekku fil-verità ħallejta wkoll għax nolqtu ħafna nies. Ħajifmuni l-iktar dawk li għandhom il-pensjoni tat-Teżor. Aħna nafu li dan l-aħħar qed nitkellmu ħafna dwar il-pensjoni tat-Teżor. Għax kien hemm il-measures, għax kien hemm il-miżuri fl-aħħar 2 jew 3 budgets. U allura bil-fors iktar nies isaqsu. Mela, kull sena dak li ninjoraw mill-pensjoni tas-servizz, mill-pensjoni tat-Teżor, ninjoraw 200 euro. Sissa, bis-snin kollha li għaddew telgħu 3266 euro. Li qegħdin ninjoraw mill-pensjoni tas-servizz. Fil-każ tas-sinjur, mhux qiegħed jiġi eligibbli minħabba l-fatt li l-pensjoni tat-Teżor u l-pensjoni tas-Sigurtà Soċjali li qed jirċievi li hija l-flat rate flimkien jagħmlu iktar miż-żewġ terzi li għal pensjoni li jħallas il-pajjiż. U allura hemmhekk ma jiġix eligibbli sabiex tiżdiedlu l-pensjoni tas-Sigurtà Soċjali. Tajjeb inżid hawnhekk illi kif il-persuni li jkunu jirċievu l-pensjoni tat-Teżor u flat rate min-naħa tas-Sigurtà Soċjali bħala pensjoni, hemmhekk ta' 72 sena permezz ta' budget measures li għaddew fiż-żewġ budgets li għaddew, qegħdin ninjoraw mhux dawk it-3000 biss, qegħdin ninjoraw il-pensjoni tas-servizz dik il-parti li jkunu bijaw. Dik il-parti li jkunu bijaw dik ninjorawha sħiħa u aktar pensjonanti meta jilħu 72 sena jaraw żieda fil-pensjoni tagħhom minn barra żieda tal-għolli tal-ħajja u ż-żieda addizzjonali li jagħti l-gvern. Aħna qed ngħidu meta jkunu bijaw anke għall-benefiċċju tat-telespettaturi tagħna, hemmhekk tidħol anki t-Teżor u xejn. Eżatt, meta qegħdin ngħidu bijaw hija l-parti dik li jkunu bijaw tal-pensjoni tat-Teżor, mhux tal-pensjoni tas-Sigurtà Soċjali. Min ikun qed jismani u jirċievi pensjoni tat-Teżor, jifhimni eżatt. Tkellimt bl-eżatt kif jitkellmu n-nies barra. Mhux ħanoqgħod nitkellem b'mod tekniku għax inkella ma nifhemux. Xi ħadd ieħor qalilna jieħu għajnuna supplementari fuq liema bażi tinħadem għax ħabiba tiegħi għandha pensjoni aktar minni u tuħu supplementari aktar minni. Mela, l-għajnuna supplementari. Minni ma tatniex numru tal-karta tal-identità, ġifieri ma nistgħux niċċekkjaw, ekku. X'jiġi inkluż fl-inkam għall-għajnuna supplementari. L-għajnuna supplementari titħallas jekk inti ma taqbiż ċertu inkam. Ġifieri, jekk inti miżżewweġ ma tistax taqbeż ftit inqas minn 15,000 euro. Jekk inti single ma tistax taqbeż ftit inqas minn 11,000 euro bej wieħed ieħor. F'dak il-każ id-dħul li jgħod huwa sew idħulijiet mill-pensjoni, sew idħulijiet mill-benefiċċji li ħallas is-Sigurtà Soċjali u anke dħulijiet oħrajn. Dħulijiet oħrajn jistgħu jkunu renti, jistgħu jkunu interessi. Hemm ħafna modi ta' kif ikollok dħul. Dawk jingħaddu kollha flimkien jekk ma taqbiż dawk it-żewġ thresholds li qed insemmi jiena, jekk tkun miżżewweġ jew inkella koppja jew inkella single, hemmhekk titħallas l-għajnuna supplementari. Mela hekk almenu fissirna ftit anki meta xi ħadd jiċċekkja il-pensjoni li jkollu mal-ħabiba tiegħu jew inkella mal-familja oħra. Ekku.
Ekku, ġifieri irridu nqogħdu attenti u niċċekkjaw anki l-affarijiet personali tagħna naturalment, imma ħadd ieħor forsi jkollu dik il-daqsxejn differenza fejn jidħlu pensjoni imma għandek tħulijiet oħrajn minn x'imkien ieħor. Ġifieri ma ħedux il-pensjoni biss jew benefiċċji soċjali biss l-għajnuna supplementari, nieħdu dħul kollu li jkollok. Kurzita, George, qed jidher in-numru tal-SMS 5061700, id-dipartiment kif ikun jaf id-dħul kollu li jkolli. Mela, illum il-ġurnata qegħdin nħadmu u diġrat s-sena l-oħra, fl-aħħar ta' sena li għaddit fl-Inwork Benefit. Qegħdin inħadmu sistema illi ż-żewġ dipartimenti, id-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali u d-Dipartiment tat-Taxxi Interni naħdmu ħafna f'kollaborazzjoni flimkien u anke service.gov u Mita sabiex hemmhekk nibnu s-sistemi teknoloġiċi u s-service.gov biex iwassal l-informazzjoni lin-nies. Allura, iż-żewġ dipartimenti flimkien nistgħu aħna nitolbu l-inkam ta' min ikun qiegħed japplika. Once li qegħdin nitolbu l-inkam ta' dak li jkun qiegħed japplika nkunu nafu meta nodduh mal-pensjonijiet jew mal-benefiċċji li jkun qed jirċievi l-persuna jekk jgħaddix mit-threshold f'dan il-każ tal-għajnuna supplementari. Ġifieri aħna qed ngħidu li hemm proċess li jinħadem wara naturalment anki kull pensjoni, kull biċċa xogħol fejn taqa' taħt il-kappa tad-Dipartiment tas-Servizzi Soċjali għal kull persuna. Minħabba li l-għajnuna supplementarija means tested ta' xemm midħul u hemm benefiċċji pataflum ta' benefiċċji oħra li huma means tested, importanti li aħna nkunu ċerti li qegħdin inħallsu lil dawk li huma verament ħaqhom dak it-xorta ta' benefiċċju. Mela ħani hu SMS ieħor u forsi niftħu linji tat-telefon għax naf li George jieħu gost jisma' anke l-vuċi tat-telespettaturi tagħna lura nagħtu ċans it-telespettaturi fadlinna ftit ħin. Ħanieħdu imqar telefonata jew tnejn ukoll iżda sadattant ħankomplu bl-SMSs. Għaltinna jiena nieħu għajnuna supplementari, orajt fuq liema bażi tinħadem dik għadna kemm irrispondejnija x'għad qed jikteb rigward iċ-ċekk tal-bolla, għaltinna miniet għatna n-numru tal-karta tal-identità jispiċċa bit 33 peress li l-aħħar wieħed ta' Diċembru baqa' ma daħalx. Għaltinna jiena rċevejt li nhar is-Sibt se jidħol ta' Jannar. Mela, iċ-ċekk tal-bolla ġifieri iċ-ċekk tal-pensjoni. Ħanfisser lis-sinjura illi il-pensjoni titħallas kull 4 ġimgħat. Dan l-SMS ikompli ta' xumbat marret tiċċekkja fil-lokalità tagħha biex ma noqgħodux insemmu anki, però qalt li bqajt bla risposta x'nista' nagħmel. Nista' nassigura illi l-pensjoni tagħha ħarġet korretta, qed titħallas b'mod korrett, jista' jkun illi fil-pagament l-ewwel wieħed li rċevit ta' din is-sena kellha 3 ġimgħat bir-rata l-ġdida u ġimgħa bir-rata tal-2022 għax aħna l-pensjonijiet u l-benefiċċji dejjem jitħallsu mill-ewwel Sibt tas-sena. Meta qegħdin ngħidu mill-ewwel Sibt tas-sena, dis-sena nserta is-7 ta' Jannar. Nista' nassigura lis-sinjura illi ħadet 1250 żieda fil-ġimgħa li jikkorrispondu ma' 50 euro kull 4 ġimgħat. Tajjeb, mela daħlu żewġ telefonati, dawn huma żewġ telefonati li se nieħdu, nfakkarkom intom tistgħu tibagħtu biss SMS fuq 5061700 ħanieħdu l-ewwel telefonata. L-wara nofsinhar tajjeb, hello. Hello, insemmilkom. Lilek ukoll. Su Cremona, inti taqtalhom mit-taxxa 200 euro tat-teżur. Imma għaliex dawk li kienu msifri għax ma tantx kien hawn xogħol fis-sittinijiet hawnhekk u bdew isifru ma taqtalhom xejn. Dawna flok kienu qed jaħdmu qed jaħdmu barra u l-informazzjoni. 200 euro li semmejna tat-teżor. Grazzi. Ma femniex tajjeb is-sinjur. Is-sinjur meta semmejt il-200 euro abatement ħalli nsemmija bħala kif nafuha fid-dipartiment. Bħala dak li ninjoraw mill-pensjoni tat-teżor dik mhijiex it-taxxa. Ma nafx qed jgħid għal dawk li twildu u dawk li qegħdin jgħixu barra, eżattament. Mela dik mhijiex taxxa. Dik hija qegħdin ninjoraw mill-pensjoni tat-teżor ċertu ammont kull sena u fil-liġi jgħidlek tinjora 200 euro kull sena s'issa tela 3266. Dak li ninjoraw jista' jsarraf f'żieda fil-pensjoni tal-persuna li jkun qed jirċievi pensjoni tas-Sigurtà Soċjali u pensjoni tat-Teżor. Jekk iżda meta naqsuhom u naraw il-dħul pensjonabbli tas-sena partikolari, f'dan il-każ ħanaraw tal-2023, u iż-żewġ terzi ta' dak id-dħul pensjonabbli jagħmel ċertu ammont li jiġi ola mill-ola żewġ terzi li ħallas il-pajjiż f'dik is-sena partikolari f'dan l-sens fl-2023 u allura ma jkollu żieda fil-pensjoni tas-Sigurtà Soċjali. Jekk jiġi jinqas, hemmhekk jibda jieħu żieda fil-pensjoni tas-Sigurtà Soċjali apparti żieda tal-olli tal-ħajja u ż-żieda
u iż-żieda addizzjonali, ġifieri l-Sinjur. Is-Sinjur semma xi ħaġa, naf li għandna telefonat oħra se nieħduha. Se nieħduha dal-waqt. Is-Sinjur semma xi ħaġa minħabba fejn jidħol safar. Da għandu x'jaqsam? Mela, bħala Għax intom kelkom ukoll anke l-agreement u reciprocal agreement ma' pajjiżi bħall-Awstralja pereżempju, illi jekk inti tkun ħdimt fiż-żewġ pajjiżi naraw illi jekk ma jkollokx biżżejjed kontribuzzjonijiet hawn Malta mħallsin inġibu l-kontribuzzjonijiet ta' barra sabiex anka hawnhekk titħallas dik it-tip ta' pensjoni. Jekk ikollok biżżejjed kontribuzzjonijiet imħallsin hawn Malta titħallas pensjoni fuq dawk il-kontribuzzjonijiet li tkun ħallast Malta. Ħad jieħdu telefonat oħra, jekk ikollna ċans nirrispondu ftit mill-SMSs. Min għandna fuq il-linja, hello? Hello? Nsellim lek. Sellim, thank you. Ħankellem ma nara ftit. Mela, qed nisimgħu kajdilna, Sinjura. Għana għajdlek, jiena mara, unage, aging patient. Biex tgħix, Sinjura? Oh. Bil-pensjoni naħseb tal-kola, ma ħaddix. Mela, inti Sinjura, qiegħda tajt, mela, tgħix bl-age pension jew inkella pensjoni tas-sigurtà soċjali. Tal-bolla. Sigurtà soċjali, naħseb dik u tiġi. Eżattament. U tgħix waħdek? Iva. U għandek xi dħul ieħor minn barra l-pensjoni, Sinjura? Le, għadu tkun għandi tal-martu ekku. Eżattament. Mela jista' jkun id-dħul tiegħek kollox ma jikkorrispondix allura ma dak li ġie mħabbar bħala dħul fis-sena u ma tiġix eliġibbli iżda sabiex ma nħallikx flama jekk jogħġbok ħallili n-numru tal-identità tiegħek ma' reġija, mhux issa, ħajkelmu. U n-numru tat-telefon ukoll. U n-numru tat-telefon ukoll sabiex inkun nista' niċċekkjalek il-każ tiegħek, inċempillek u ngħidlek jekk ma rċevejx għaliex ma rċevejx. U jekk ħaqek ngħidlek li se tirċievi. Thank you very much. Grazzi. Bye. Grazzi, nselmulek. Nibqgħu nieħdu SMS stassa. Nagħti din it-tip ta' informazzjoni għax il-każ tal-persuna ma nkunx nafu bħala kalkolu ta' benefiċċji. U allura nkun irrid niċċekkjah b'mod individwali. Ħanħu l-aħħar SMS, George, la fadlinna ċans. Mela, mistoqsija fi semmi t-tifel tiegħi, għaltinna minuta, għatna n-numru tal-karta tal-identità, jispiċċa bil-91. It-tifel għandu tifla barra żwieġ huwa single parent, għandu l-kustodja konġunta u jagħti mantenniment kull xahar. Apparti hekk, it-tifla ta' 11-il sena tkun miegħu sa darbtejn fost il-ġimgħa u imbagħad tkun miegħu wkoll fil-weekend. Huwa xtaq jistaqsi jekk hux intitolat għal xi benefiċċju billi huwa single parent. Għaltinna mhux ċerta jekk jgħidulux in-work benefit qed tistaqsi s-Sinjura. Mela f'dak il-każ ħalli nassigura lil għalhekk ħallejtu dal-SMS. Ħalli nassigura lil dawk kollha li qegħdin isegwuna illi aħna ma nħallsu l-ebda tip ta' benefiċċjus qabel inġibu l-kuntratt ta' fejn ikun qiegħed jgħix dak il-wild. Ġifieri, il-kuntratt bejn il-koppja. Il-kuntratt bejn il-koppja jkun qabel miegħu iż-żewġ persuni li firmaw plus li tkun qablet miegħu wkoll il-qorti. Dejjem inħallsu skont dak it-tip ta' kuntratt. U fejn il-wild ikun qiegħed jgħix. Ġifieri, jekk ikun qiegħed jgħix malhom, qed jgħix malhom u mal-missier. Imma f'dan il-każ u ħafna każijiet il-kuntratt ikun qiegħed jgħid illi qiegħed jgħix prinċiparjament malhom. U allura children's allowance jitħallas hemmhekk, jekk jitħallas iċ-children's allowance hemmhekk, l-in-work benefit jitħallas hemmhekk ukoll. Dejjem nimxu skont il-kuntratt li jkunu ffirmaw iż-żewġ persuni bejniethom u ovvjament li jkun maqbul quddiem il-qorti. Ħani konkludu hawnhekk għax sarilna l-ħin. Grazzi George fadlilna ħafna SMS biex nirrispondu. Dawn naturalment jekk hemm xi SMS li huma interessanti għal telespettaturi tagħna kollha se naqrawhom bħal 8 ijiem, l-oħrajn tirċievu mingħand anki id-Dipartiment. George, grazzi lilkom Alla jrid. Ftit tarif pubbliċitarju wara se jkollna lin notar Dr. Joe Cilja li diġà qiegħed magħna lura ħankunu nistgħu nitkellmu ftit dwar xogħol notarili.